L-Aġenzija Maltija kontra l-ħasil tal-flus l-FIU neddiet l-istrateġija tagħha għall-4 snin li ġejjin. Dan għamlitu waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġiet żvelata din l-istrateġija għal pubbliku u asħab privati. Din hija l-ewwel darba li l-FIU neddiet strateġija ta' dan it-tip fl-istorja tagħha. Id-direttur tal-FIU Kenneth Farrugia sostna li din l-istrateġija qed titnieda fl-20 anniversarju tal-FIU u spjega li din l-istrateġija hija msejsa fuq 6 pilastri prinċipali u għandha lan li tiffoka fuq l-impenn tal-Aġenzija fil-ġlieda tagħha kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjar tat-terrorizmu. Bekk jiġu salvagwardjati s-setturi finanzjarji ta' pajjiżna. Dawn il-pilastri jinkludu dak tal-miżuri proporzjonali rigward il-ħasil ta' flus u finanzjar ta' terrorizmu, FIU ffukata fuq ir-riski u komunikazzjoni u koordinazzjoni interna effiċjenti fost oħrajn. Hemm ukoll l-intelligence analysis, il-parti analitika, hemmhekk pereżempju llum hekk naraw is-sitwazzjoni tagħna llum 4 snin ilu fejn qabel konna nirċievu 600 rapport, illum qed nirċievu 7000. Mela hemmhekk wieħed irid jibda jevalwa kif nistgħu naħdmu iktar bbażi ta' riskju biex niffukaw fejn relattivament hemm bżonn iktar milli nintilfu fuq l-affarijiet iż-żgħar. Kenneth Farrugia spjega wkoll li wara l-bidliet kbar fl-aħħar snin huwa kruċjali li din l-Aġenzija tibqa' tiġġedded ma' żminijiet. Kif tafu implementajna ħafna changes fl-aħħar snin u naħseb nixtiequ li nkomplu dak il-momentum għaliex hekk ma tkomplix tbiddel prattikament tispiċċa tmur lura mhux il qudiem u aħna nixtiequ li bħala pajjiż dejjem nibqgħu fuq quddiem tal-aġenda tal-kontra ħasil ta' flus u finanzjament tat-terrorizmu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana semma l-passi kbar il quddiem li għamlet din l-Aġenzija fl-aħħar snin sa minn mindu twafqet. Il-Ministru Caruana rrimarka kif 10 snin ilu l-FIU kellha biss 13 ħaddiem u allokazzjoni finanzjarja ta' 380,000 euro. Illum il-ġurnata l-FIU għandha 136 ħaddiem u allokazzjoni finanzjarja ta' 11.5 miljun euro. Dan juri l-impenn tal-Gvern favur it-titjib u l-avvanz kontinwu ta' din l-Aġenzija biex ikompli jiġi salvagwardjat is-settur finanzjarju ta' pajjiżna. Bekk Malta tibqa' tiġi meqjusa bħala ġurisdizzjoni serja f'dan il-qasam. Il-Ministru Caruana awgura li din l-istrateġija tkun suċċess u ddeskrivija bħala waħda ċara u li tħares il qudiem biex bekk turi l-FIU bħala aġenzija effettiva biex twettaq ir-responsabbiltajiet tagħha.